Il-Prim Ministru Joseph Muscat ħabbar in-nomina ta' Mary Louise Coleiro Preca bħala l-President il-ġdid tar-Repubblika ta' Malta. Il-Prim Ministru ħabbar dan waqt konferenza tal-aħbarijiet tlieta filgħaxija fil-preżenza ta' Mary Louise Coleiro Preca. Permezz ta' din in-nomina l-Prim Ministru Joseph Muscat fisser kif pajjiżna se jkollu kap ta' stat li għandu l-enerġija neċessarja biex jikkontribwixxi lil pajjiż. Għalli din il-ħatra se tkun rebħa l-Malta. Kien hemm ħafna, speċjalment mill-Partit Laburista li qaluli li se nkunu tlifna wieħed mill-aqwa elementi ta' dan il-gvern. Veru. Iżda jien qedtilhom li mhux aħna se nkunu tlifna Ministru, iżda l-Maltin se jkunu rebħu President. Differenza l-President il-ġdid se jkollha l-rwol li tieħu tmexxi l-aġenda soċjali bħal mija l-istrateġija kontra l-faqar, il-Kummissjoni ta' Tfal, tal-Vizzi u l-Fondazzjoni LEAP. Għalhekk il-Prim Ministru fisser din il-kariga bħal għodda ġdida l-Malta u differenti minn presidenti oħrajn. Issa ħajkun hemm l-għodda l-ewwel darba presidenza trid tkun żmien li wieħed jagħti trid jinħaleb persuna matul 5 snin ta' presidenza sabiex imexxi l-qudiem aġenda. Dan li ħadd kollha il-President nominat Coleiro Preca li ma kellhomx il-Presidenti ta' qabel huma l-għodda. Minnaħa tagħha l-Ministru Mary Louise Coleiro Preca qalet li tinsab lesta biex tmexxi u servi lil pajjiż. Inħossni li fil-waqt li din hija responsabilità kbira ma jiena qiegħda kif dejjem kont lesta biex inservu l-poplu tiegħi. Din żgur li ma kienx l-aspirazzjoni ta' ħajti, żgur li qatt ma immaġinajta. L-unika aspirazzjoni li dejjem kelli f'ħajti kienet li jiena nkun man-nies biex inservi lin-nies. Saħqet li trid tkun mezz ukoll biex tindirizza s-sitwazzjonijiet soċjali ta' dawk li huma vulnerabbli fis-soċjetà. Intant il-Ministru Coleiro Preca se tieqa' servi bħala Ministru tul ix-xahar li ġej sakemm tinħatar uffiċjalment bħala d-disa' President ta' Malta.